Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta nediet il-viżjoni ġdida tagħha bl-iskop li tkun tirrifletti dejjem aktar il-kultura, l-identità u l-istorja ta' Malta u tibqa' fuq quddiem bħala operatur ewlieni fl-ekonomija Maltija. L-istazzjon żar l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabiex jieħu l-opinjoni tan-nies dwar din id-dera ġdida tal-ajruplani tal-Air Malta. Fost in-nies li tkellimna magħhom kien hemm grupp ta' Maltin li kienu se jħallu pajjiżna qalb tagħla kif ukoll ħaddiema li kien għadhom kif spiċċaw mix-xogħol fl-ajruport. Ħaġa sabiħa, innovattiva. U l-fatt li hemm il-kelma Malta u daqshekk prominenti, naħseb wieħed mir-riklami sbieħ li jista' jkun hemm. L-ajruplani bil-mod kif se jiġu issa huma b'kuluri li jiġbdu lajn u allura jattrattaw iżjed it-turisti. U forsi mħabba li hemm l-isem Malta jispikkaw iżjed u allura jqanqlu iżjed kurzita biex jiġbdu aktar turisti lejn Malta. Naħseb li rebranding dejjem ħajkun xi ħaġa sabiħa xi ħaġa differenti wkoll. L-image differenti u colorful ukoll bħala x'ismu aeroplani u schemes u ivory tal-aeroplan. Ħadna l-opinjoni ta' grupp ta' tfal li kienu l-ajruport jaraw li xi ħbieb tagħhom li kienu se jsifru u ma xtaqu jagħtuna l-opinjoni tagħhom wara li saru jafu dwar ir-rebranding tal-Air Malta mill-aħbarijiet. Issa xi ħaġa dejjem bl-istess kulur tajjeb biex kultant tbiddel il-kulur tagħha tiġi naħseb aħjar u. Jien naħseb li qed tratta żjed in-nies u anke kuluri differenti jagħmlu isbaħ ifhem tkun sejra x'imkien tieħu iżjed gost għax għandek ajruplan effiċjenti u sabiħ. Ħadna wkoll il-kummenti ta' żewġ żgħażagħ Maltin li jaħdmu ma' kumpanija tat-tagħlim tal-Ingliż. Il-fatt li hemm l-isem ta' Malta hekk jidher ħafna ukoll anke l-branding, anke l-fatt li hemm il-website ukoll fuq l-ajruplan tgħin ħafna. Anke l-fatt li hemm bidla din tagħti dera ġdida wkoll il-kumpanija, ġifieri dejjem jagħmel tajjeb kull kien dil-bidla fuq ajruplan. Naħseb li hija ħaġa tajba ħafna il-fatt li jużaw l-ajru mhux biss Maltin iżda anke turisti u forsi permezz ta' dera aktar attrajenti kapaċi niġbdu aktar turisti u jinteressaw aktar ruhom li jżuru l-pajjiżna. Dan kollu juri li d-dera ġdida għall-Air Malta li parti mill-proċess ta' ristrutturar li qed tgħaddimilna l-linja nazzjonali tal-ajru qed tintlaqa' tajjeb mill-Maltin. Ikkonkludejna li sewwa jgħid il-Malti l-ewwel ma tolqot lajn.